tajba. Mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu fl-Arb Għawdex nilqgħukom għal din l-ewwel xandira minn serje ta' Lectio Divina għas-sena liturġika l-ġdida. Id-Djoċesi ta' Għawdex din is-sena qiegħda tirrifletti aktar fil-fond fuq il-kelma ta' Alla. Imnebħin mill-Vanġelu ta' Emmaus li mgħallem divin li jimxi ma' żewġ dixxiepli u fit-triq jgħidilna l-Evanġelista għad jew beda ifissrilhom l-Iskrittura. U għalhekk din is-sena l-enfasi hija fuq l-ambone bħala s-sinjal tal-kelma fl-awla liturġika kif ukoll is-smigħ u x-xandir tal-kelma tal-Alla. B'mod speċjali fi żmien tal-Avvent dan nagħmluh billi nistennew il-kelma illi saret laħam, l-inkarnazzjoni. Għalhekk illum nibdew serje ta' Lectio Divina li jibqgħu sejrin sa nhar Pentekoste. Lectio Divina li se titwassal lilkom minn ġimgħa għall oħra mis-Santwarju ta' Pinu kull nhar ta' Ħadd fis-6:30 ta' filgħaxija. Illum l-ewwel Ħadd fi żmien qaddis tal-Avvent, iċ-ċiklu A, il-Lectio Divina sejra titmexxa minn Patri Marcello Girlando, Franġiskan. Għalhekk ejjew nidħlu fl-ispirtu ta' talb u ta' smigħ tal-kelma tal-Alla billi flimkien mal-kor inkantaw l-ewwel innu sabiħ tal-Avvent, o ejja Emanuel. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu. Il-mulej ma'kom. Issir qaddis bil-qawwa tal-isem ta' Ġesu. Aħna nfaħruk, imberkuk, nadurawk u nigglorifikawk. Għall-imħabba tremenda li inti għandek għalina. L-istess qawwa tal-isem ta' Ġesu mulej tagħna. Nitolbuk tibgħat fuqna u tħeġġeġ fina id-don tal-Ispirtu Qaddis tiegħek. Dak l-Ispirtu li konsagra lil-Ibnek Ġesu biex ixandar
il-bxara tajba lil-fqajrin. Dak l-istess spiritu illi gelgel mill-ġemb miftuħ ta' Ġesu fuq is-salib. Dak l-istess spiritu li ħeġġeġ id-dixxipli ta' Emmaus waqt li Ġesu kien jispjegalhom l-Iskritturi. Ħeġġeġ fina b'abbundanza dan l-ispirtu biex il-kelma ta' ibnek il-lejla iddawwalna, issaħħaħna u tqaddisna. Ibgħat il-qawwa tal-ispirtu tiegħek biex il-kelma tiegħek tfejjaqna u teħlisna. Ibgħat il-qawwa tal-ispirtu tiegħek biex il-kelma tiegħek tonġorna u tagħmilna xbija ta' ibnek li miegħek u mal-ispirtu jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: bħal fi żmien Noè hekk tkun il-miġja ta' bil-bniedem. Għax kif fi żmien ta' qabel id-diluvju kienu jieklu u jixorbu, jiżżewġu u jiżżewġu sa dak in-nar li Noè daħal fl-arka, u b'xejn ma ntebħu sa ma wasal id-diluvju u ġar lil kulħadd, hekk tkun il-miġja ta' bini bniedem. Imbagħad tnejn ikunu fl-għalqa, wieħed jittieħed u l-ieħor jitħalla. Żewġ nisa jkunu jitnu flimkien, waħda tittieħed u l-oħra titħalla. Issru mela, għax ma tafux il-jum li fih jiġi siedkom. Kunu għafu dan li kieku s-sit id-dar kellu kun jaf f'liema s-saħra tal-lejl se jiġi l-ħallil, kien jisar u ma jħallex min jinfidlu iħdan ta' daru. Mela kunu lesti intkom ukoll, għax qatt ma tistgħu tobsru is-sija li fija jiġi bini bniedem. Il-kelma tal-Mulej. Tifħir lilek Kristu.
Mela din il-ġimgħa kellna terremot li jeżiżna, illum rieħ li se jtajjarna, issa fid-dawl tal-Vanġelu nistennew id-dilluvju. Bħal fi żmien Noè. Matul dil-ġimgħa malli ġie f'moħħi Noè, ovvjament ftakart fi ċkuniti fil-klassi tad-Dutrina. Kont nitgħallem id-Dutrina ma' soru Franġiskana illi kellha l-fissazzjoni f'sens pożittiv bħal m'għandhom il-katekisti llum, illi meta nkunu tfal żgħar u xekk mhux biss jitkellmu fuq dawn il-personaġġi bibliċi, imma kienu ġaluna mpinġuhom. Allura Noè, allura ġalitna mpinġu l-arka u l-annimali u xekk. Issa jien ma tantx kont artista, nkun sinċir la kont u lanqas għadni. Ma din is-soru kienet fitta u kienet tistudjom it-pinġijiet tagħna u darba qalt li ta' Noè niftakar u niftakar anki ta' Mosè, qalt li għaliex l-annimali kollha għandhom flok 4 riġlejn 6. Ngħidilkom artista ma kontx, allura kien joħroġ li kollox bla ddoċċ, però għar-risposti ħadd ma kien jirbaħli u għettela sister għax ir-rampa għall-arka hija wera, allura aħjar 6 saqajn milli 4, jew bħal meta ġalitna mpinġu l-istorja tas-siġra taqbad ta' Mosè. Mbagħad qalt li dal-bot x'inhu? Jien ma kont nafx pinġejt, pinġejt xi bot. Għettela l-fire extinguisher, sister. Kemm kien jaf l-istejjer tal-Bibja Ġesu? Nindunaw mill-Vanġeli u da mhux l-uniku eżempju illi Ġesu kien jafhom sew il-ġrajiet bibliċi. Ovvjament il għaliex sa minn xkunitu kien jisma' ir-rakkonti illi kienu jaddulu missieru Giuseppi għax tiegħu kienet l-ewwel responsabilta li jgħaddi il-fidi u l-fidi Giuseppi bħal missirijiet ta' żmien Ġesu kien jgħaddija imsejsa fuq it-Torah, fuq l-iskrittura mqadsa. U ovvjament anki l-ħafna stejjer li Ġesu tgħallem meta ta' tifel xkejken u adolescent kien jattendi għall-iskola tas-sinagoga, il-bejt midrash. U nindunaw li kien jaf tajjeb l-iskrittura u dawn il-ġrajiet bibliċi il għaliex mhux l-ewwel darba bħallum fit-tagħlim tiegħu isemmi il-personaġġi bibliċi. Il-Vanġelu tal-lum speċifikament isemmi lil Noè, kemm il-darba meta jitolbuh sinjal jitkellem fuq il-profeta Ġona ta' fuq il-profeta tal-balina u xekk. Kemm il-darba jitkellem anki minn David, mill-ġrajiet marbuta mas-Sultan David, dik il-famuża ġrajja meta David flimkien mas-soldati tiegħu kienu kielu il-ħobs tal-preżenza illi kien permess biss lil qassisin li jikluh. Eccetera, eccetera. Ħan niffukaw ftit fuq Noè biex nifhmu ftit aktar is-silta ta' dan l-ewwel ħadd tal-Avvent. Ġesu jibda fil-fatt id-diskors ċkejken illi jagħmel mad-dixxipli, dan huwa parti minn diskors twil, l-aħħar diskors illi jagħmel Ġesu fil-Vanġelu skont San Mattew, ma nafx jekk tafux imma San Mattew.
dejjem xtaq jippreżenta lil Ġesu bħala Mose il-ġdid u kif Mose tagħna it-Torah l-ewwel 5 kotba tal-Iskrittura, hekk ukoll Ġesu fil-Vanġelu jiġi ppreżentat jagħmel 5 diskorsi kbar. L-ewwel wieħed id-diskors tal-muntanja u s-silta tal-lum parti mill-aħħar wieħed li jissejjaħ id-diskors eskatoloġiku, jiġifieri fuq l-affarijiet tal-aħħar. U dan huwa parti minnu. Bħal fi żmien Noè. Naħseb jien li anki jintom mhux hekk tafuha l-istorja tal-arka ta' Noè li nsibu fil-ktieb tal-Ġenesi. Alla ħares lejn id-dinja, jgħidilna l-awtur sagru, ħares lejn il-ħażen dejjem joktor tal-bnedmin u wissu bħal donnu Alla ddispjaċih illi ħalaq il-bniedem li kienet joħloq storja ta' negattività, ta' ħażen. U Alla jiddeċidi illi jibda paġna ġdida, mhux jaqret skont ir-rakkont il-bniedem għal kollox, imma jagħti bidu għal storja ġdida. U din l-istorja ġdida għax kellu ħniena minnu, jgħid l-awtur sagru, jibdija permezz ta' Noè u l-familja tiegħu u sensiela twila ta' koppji ta' annimali dejjem skont ir-rakkont bibliku illi Alla jordna lil Noè biex idaħħal fl-arka. U l-istorja nafuha, mhux hekk. Għandna d-duluvju illi jaqret l-umanità sakemm Alla jkollu ħniena mid-dinja li ħalaqu stess u b'nixfa jerġa' jibda storja ġdida illi tiġi siġillata skont ir-rakkont bibliku permezz ta' patt. Alla li jagħmel patt ta' ħbiberija ma' Noè. U ma nafx hekk tiftakrux u din tistgħu tpinġuha wkoll bħalma kien tgħidilna s-soru u hekk. Is-sinjal tal-patt kellu jkun il-qawsalla illi tidher fis-sema. Hemm żewġ elementi importanti ħafna f'dan ir-rakkont li ġbartu fi kliemi illi Ġesu jinqeda bihom biex jgħaddi it-tagħlim fuq it-tieni miġja ta' bin il-bniedem. L-ewwel nett hemm il-verità tal-aljenazzjoni tal-bnedmin. Ġesu juża dan il-kliem biex jispjegah bħal fi żmien Noè hekk tkun il-miġja ta' bin il-bniedem. Għax kif fi żmien ta' qabel id-duluvju kienu jieklu u jixorbu, jiżżewġu u jżewġu sa dakinhar li Noè daħal fl-arka u b'xejn ma ntebħu sa ma wasal id-duluvju u ġar lil kulħadd. Hekk tkun il-miġja ta' bin il-bniedem. Jieklu u jixorbu, jiżżewġu u jżewġu. Xejn ħażin, illa għaliex dik hija l-ħajja tagħna fl-aħħar mill-aħħar, veru jew mhux veru. Imma qisu hemm insistenza kemm fir-rakkont tal-Antik Testament fil-ktieb tal-Ġenesi u kemm skont il-kulur li jagħti Ġesu f'din is-silta tal-Vanġelu hemm ir-realtà tal-aljenazzjoni, tad-distrazzjoni,
Tantu hekk li Ġesu jżid il-kelma u b'xejn ma ntebħu. Kważi kważi u xek hija l-istorja tagħna jew tista' tkun l-istorja tagħna b'mod individwali u tista' tkun l-istorja tagħna b'mod kollettiv bħala umanità. Il-bniedem fil-verità jista' jgħix ir-rutina tal-ħajja ta' kuljum, nuża l-kliem tal-Vanġelu mela jiekol u jixrob, jiżżewweġ u jżewweġ, imma ma jintebaħx bl-affarijiet l-aktar importanti tal-ħajja. Jew inkella fi kliem ieħor jitlef is-sens tal-ġrajiet tal-ħajja ta' kuljum. Daqs li kieku huwa biċċa rota f'ingranaġġ ta' magna, iddur, ma r-rota ma tafx x'inhu r-rwol tagħha. L-aljenazzjoni u d-distrazzjoni. U hawnhekk mhux biss għal min jemmen illa għaliex nistgħu ngħidu li nemmnu mamdin, nistgħu nagħmlu u ngħixu l-atti reliġjużi tagħna, ma xorta waħda ninqabdu f'dik li nistgħu nsejħula aljenazzjoni eżistenzjali, distrazzjoni, ninsew il-veritajiet ewlenin illi għallimna l-mulej Ġesu fl-aħħar mill-aħħar fil-Vanġelu tiegħu. Nista' nkun ma nemminx u xorta ngħix aljenat, nidħol f'rutina ta' ħajja li nipprova nagħtiha sens, imma mbagħad qatt ma jkolli l-kuraġġ naffronta lili nnifsi. Qatt ma jkolli l-kuraġġ naffronta lili nnifsi bil-mistoqsijiet eżistenzjali fundamentali illi minn żmien għal ieħor il-bniedem neċessarjament, almenu hekk inħoss jien, neċessarjament irid jagħmel lilu nnifsu. X'jien nagħmel fid-dinja? X'sens għandha il-ħajja? Kul u tpaxxa għax għada għal ġol kaxxa? Jew hemm xi ħaġa aktar profonda? X'sens għandha l-ħajja? Għaliex qed ngħix fid-dinja? U d-domandi mbagħad li jsiru aktar qawwija meta l-bniedem li ma jemminx ukoll irid jaffronta r-realtà tal-mart, tat-tbatija u tal-mewt. Bħal fi żmien Noè, hekk tkun il-miġja ta' bin il-bniedem. Għax kif fi żmien ta' qabel id-dilluvju kienu jieklu u jixorbu, jiżżewġu u jżewġu sa dakinhar li Noè daħal fl-arka. U b'xejn ma ntebħu sa ma wasal id-dilluvju. Li kieku kellna nqiegħdu dan il-kliem fid-dawl tal-Ġenesi, fid-dawl tar-rakkont ta' Mosè, jiena ngħid li toħroġ verità oħra li mbagħad Ġesu jitkellem ftit aktar l-isfel fis-silta tal-Vanġelu li għadna kemm smajtna. Huwa veru illi l-bnedmin ta' żmien Noè kienu aljenati u jgħixu f'distrazzjoni eżistenzjali, imma u forsi nżid għax kellu relazzjoni ma' Alla,
kien imħejji meta ġi id-Dulluvju. Allura minn banda għandna kuntrast kważi kważi. Minn banda għandna l-aljenazzjoni li semmejna u mill-banda l-oħra għandna it-tħejjija, l-prontezza ta' Noè illi jħejji ruħu meta d-Dulluvju jiġi ħabta u sabta. Forsi li jolqotni f'din it-tħejjija, jew forsi ma nafx nużajt il-kelma Taljana, prontezza, ma nafx bil-Malti kif ngħidha, skużawni. Din il-prontezza li kien lest biex jagħlaq il-biba tal-arka x'imbeda niżel l-ilma. Noè ma ġitux b'mod awtomatiku. Kien hemm proċess, kien hemm tħejjija. Kien jaf li kien ġej dan il-kastik, dan id-Dulluvju, u f'ubbidjenza lejn il-kelma tal-Alla, Noè iħejji ruħu. Għandna dik il-prontezza li ssir tħejjija progressiva. Kien konxju u l-arfin tiegħu ta' dak li seta jiġri, ta' dak li kellu jiġri, iġalu iħejji ruħu b'mod għaqli għal-mument meta tibda toqtor ix-xita illi ssir Dulluvju illi tkaxkar kull memm. Din il-prontezza Ġesu jinsisti ħafna fuqha. Fit-tielet parti ta' dan il-Vanġelu qasir fil-fatt huwa jgħid isru mela għax ma tafuħx il-jum li fih jiġi sitkom. U jżib ġewt eżempji sbieħ. Kunu għafu dan li kieku sit id-dar kellu jkun jaf f'liema sara tal-lejl se jiġi l-ħalliel, kien jisar u ma jħallix min jinfidlu il-ħitan ta' daru. Mela kunu lesti, intom ukoll, għax qatt ma tistgħu tobsru s-sija li fija jiġi bin il-bniedem. Tindunaw li Ġesu kontinwament qed jimmartella fuq is-sara. Isru, kunu lesti. Aħna ħloqna pont ma' Noè, jew l-Antik Testament qed jagħtina l-kuntest ta' dan il-kliem. Kif Noè ħejja ruħu b'mod progressiv sakemm wasal il-mument daqshekk ieħor in-nisran, id-dixxiplu ta' Ġesu, irid ikun imħejji. Nimmaġina jien li Noè ħażmien biex bena l-arka, fallakka wara l-oħra, musmar wara l-ieħor, dilka qatran wara dilka. Kollox kien espressjoni tal-istennija attiva tiegħu. U Ġesu qed jinkoraġġina għal din l-istess tip ta' stennija attiva. Mhijiex stennija ta' biża', almenu jekk nibqa' fid-dawl tar-rakkont tal-Antik Testament. Noè ma beżax imma ħejja ruħu, kienet stennija attiva. U Ġesu jinsisti fuq din is-sara u kunu lesti mhux biex jimla l-qalb tad-dixxipli tiegħu bil-biżgħat, xejn minn dan, imma jrid iħeġġeġ fihom
din l-istennija attiva. U forsi anki l-eżempju illi jġib Ġesu li kieku sit id-dar kellu jkun jaf li f'liema sara tal-lejl jiġi l-ħallil kien jisar u ma jħallix min jinfidlu il-ħitan ta' daru. Minna ftit ieħor sejrin id-dar, konna kemm aħna. Sakruh il-bib warajkom. Tamlux bħal patrijiet u bħali ta' ġili rqadna bil-bib miftuħ bera, u ninduna fil-ħodu jien. Stenni, għanna rutina, mux senajt li namlu ankonxjament, anki jek xi kultant namlu ankonxjament, illi tala, illi sakkar, ovvjament, il-għalix il-possibilità li jitlu jisirqu dejjem hemm qiegħda, forsi mhux daqshekk li tbeżżana, imma kulħadd jagħlaq il-bieb ta' daru. Ma tgħidx hija u ma jisirqux ħallih miftuħ. Ma nimmaġinax li tħalluh miftuħ. Fl-antik l-awċin kienu jħallu il-muftiħ fil-bieb, imma llum rari, għavolja rajt xaħat l-arb bil-muftiħ fil-bieb. Mbagħad qalu li dik għandha demenzja fader taħu paċenzja. Skina. L-istennija bħal ta' Noè titkun attiva. Jien nisar u nistenna il-mulej li ġej, fl-aħħar mill-aħħar Ġesu għal darba darbtejn qed jitkellem fuq it-tieni miġja tiegħu fil-glorja, il-laqa definittiva tagħna miegħu billi ta' kuljum inħejji ruħi. Mhux bil-biża', imma ta' kuljum nipprova nkun lest għalli jista' jinqala. Indalodu fil-pritka, waħda minnhom insomma, għax tlieta kienu. Għettilom dak il-terremot, insomma, werwirni naqra. L-ewwel netax bżajt illi waqa xi ħaġa mill-kopla tagħna, imma l-grazzja t'Alla kollox għadu hemm almenu s'issa. U t-tieni netax għamilta d-domanda u għet issa kieku it-travu tal-kamra fejn kont qed naħdem waqa' ġo rasi u fetaħa ktieb. Jien kont inkun lest biex niltaqa' mal-mulej, għamilta d-domanda ta' ġifieri, għamilta d-domanda li l-nifsi, ovvjament qed ngħidha mhux biex nibżgħu nerġa' ngħid, imma biex bħalma jħeġġiġna Ġesu l-istennija tkun bħal ta' Noè, attiva, progressiva, pass wara l-ieħor, mixja, pellegrinaġġ. Hemm it-tielet element u l-aħħar wieħed li jiena ħloqt pont mar-rakkont ta' Noè. Id-dulluvju ġab firda bejn il-bnedmin. Il-biċċa l-kbira tan-nies li jissemmew fir-rakkont erqu. Bl-annimali, is-siġar, intilef kollox. Mentri kien hemm dik l-arka illi min kien fuqha Noè u l-familja tiegħu, l-annimali salvaw. Meta jiġi bin il-bniedem se ssir għażla bejn il-bnedmin. Aħna ngħiduha fil-kredu kull nhar ta' ħadd għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel għażla dak huwa l-ħaq bejn il-ħajjin u l-mejtin. U fil-fatt Ġesu jinsisti anki fuq dan it-tielet u l-aħħar element meta f'nofs il-kelmiet tiegħu tal-Vanġelu ta' dan l-ewwel ħadd tal-Avvent jgħid imbagħad tnejn ikunu fl-għalqa. Wieħed jittieħed u l-ieħor jitħalla. Bħalma ġralhom il-bieraħ
faqqet il-kamra tan-nar ta' l-Kirkop, dawk iż-żewġ bdiewa, 2 intlaqtu, kien hemm oħrajn ma ntlaqtux. Qed nidħak però mhux taħdak, ta' ġifieri, għandna eżempju ċar, ħajja ta' kuljum. Wieħed jitħalla, wieħed jittieħed u l-ieħor jitħalla. Żewġ nisa jkunu jitħnu flimkien. Waħda tittieħed u l-oħra titħalla. U l-verb li juża l-Evanġelista mhux kwistjoni li wieħed jibqa' lura ta' wieħed jintilef u l-ieħor isalva. Waħda tintilef u l-oħra issalva. Raw kif Ġesu, anki Ġesu, jaqbad l-eżempju tal-ħajja ta' kuljum. Maġġoranza tan-nies kienu bdiewa fi żmienu. Jew ġab quddiem għajnejh forsi anki lill-Ommu Marija, n-nisa li kienu jqumu kmieni filgħodu biex jitħnu b'idejhom il-qamħ kemm kellhom bżonn tqieq biex jagħmlu ħobs għall-ġurnata. U n-nisa kienu jqumu minn sbaħalla illa li xek ikollok familja kbira biex titħen bidejk, insomma titiddum. Ġesu għandu dawn iż-żewġ eżempji. Il-miġja ta' bin il-bniedem se toħloq firda bejnietom u dan jikkonfermaħ Ġesu. Aktar l-isfel fid-diskors eskatoloġiku meta jġib il-parabola tal-ġudizzju universali, meta bin il-bniedem joqgħod fuq it-tron glorjuż tiegħu u l-bnedmin qudiemu jifridhom bħalma r-raj jifred in-naċ mill-mos. Ovvjament mhux għax Ġesu kellu għall-mos, imma biex juri hemm firda. Daqs kemm hija reali l-verità tat-tieni miġja tiegħu fil-glorja, daqshekk ieħor se tkun reali il-firda bejn il-bnedmin. Min jittieħed u min jitħalla. U propju għalhekk li Ġesu jinsisti. Mela kunu lesti intom ukoll. Għax qatt ma tistgħu tobsru s-sija li fija jiġi bin il-bniedem. Mhijiex sija ta' biża', imma sija li tixprunana biex ngħixu s-sejħa nisranija tagħna. Qed jiġuni f'moħħi uħud mill-ewwel insara tal-komunità ta' Tessalonika illi qalu ġej il-mulej mela noqogħdu bil-qiegħda xi ċibeċċi u ma nagħmlu xejn ħanistennew. Ovvjament San Pawl ma tantx iħallihom xejn, min ma jaħdimx ma jikolx. U ftik il-min ma jaħdimx ma jikolx ifisser l-istennija tagħna tkun attiva. Irridu nkunu nsara li nieħdu bis-serjetà kemm jista' jkun u x'hekk. Is-sejħa tagħna jien x'jien, x'inhi is-sejħa jew il-vokazzjoni li għalija Alla sejjaħli. Sija jiena patri, sija jiena saċerdot, sija jiena isqof, sija jiena miżewweġ, sija jiena single, sija jiena separat, sija jiena iddivorzjat, għandi sejħa. Għandi sejħa li nkun nisrani, li ngħix ta' nisrani. U l-isforz tiegħi biex nifhem dak li Alla jrid minni u ngħixu bil-qawwa tal-Ispirtu dak huwa s-siġill tal-istennija. Mela kunu lesti intom ukoll għax qatt ma tistgħu tobsru s-sija li fija jiġi bin il-bniedem. Tiddomandi u nagħlaq. Jista' jagħti il-każ li jien aljenat
u ninsa dak li jien kienu jieklu, jixorbu, jiżżewġu u jżewġu. U l-ħsieb tad-dulluvju ħallew ħallada bħaddita tibda dejjem nhar ta' tnejn li jfisser qatt ma tibda. Jien marbut bil-katina tal-prokrastinazzjoni, jiġifieri li dejjem inħalli għal għada dak li l-mulej forsi qed jitlobni illum. Kemm timlini bil-fer l-aħbar li bin il-bniedem li Ġesu mgħallem għad jerġa' jiġi fil-glorja. Kemm jien lest li niltaqa' miegħu illum. Ejjew issa nqumu bil-wifqa u nagħlqu dan il-mument fid-dawl tal-kelma billi nkantaw flimkien it-talba tal-missierna. Ikun dak li trid inti, ikun dak li trid inti, fis-sema hekk dak fl-art. Ħobżna ta' kuljum. Il-mulej ma'kom
u jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier l-Iban u l-Ispiritu Santu. Grazzi tal-preżenza tagħkom, morru fil-paċi ta' Kristu. Come, thou long expected Jesus, born to set thy people free from our fears and sins. Release us, let us find our rest in thee. Israel's strength and consolation, hope of all the earth thou art, the desire of every nation, joy of every longing heart. Born thy people to deliver, born a child and yet a king, born to reign in us forever. Now thy gracious kingdom bring. By thine own eternal Spirit, rule in all our hearts alone. By thine own sufficient merit, raise us to thy glory's throne. U hekk eżis telespettaturi u semmija illi segwejtuna, wasalna fit-tmiem iċ-ċelebrazzjoni tal-Lectio Divina għall-ewwel ħadd ta' żmien qaddis tal-Avvent mis-Santwarju ta' Pinu fl-Arp Għawdex. Lectio Divina li r-riflessjoni tagħha ingħatata lina mill-Biblista Patri Marcello Ghirlando, Franġiskan. Ejjew inkomplu l-mixja tagħna ta' dan l-Avvent fl-istennija tal-Mulej Ġesu illi ġej u għad jerġa' jiġi, imma hu fuq kollox preżenti fostna dejjem bil-kelma tiegħu. Fil-fatt f'dan iż-żmien tal-Avvent inħeġġukom sabiex titolbu permezz tal-kelma talla u tirriflettu dwarha permezz tas-sussidju illi tqassam fid-djar mal-bulettin matul dan il-weekend f'Għawdex u dawk fostkom li jixtiequ wkoll jutilizzawh u huma minn Malta jistgħu jagħmlu dan billi iżuru is-sit laikos.org jew il-paġna ta' Facebook tad-Djoċesi ta' Għawdex. Intant natukom appuntament għal bħallum ġimgħa l-Lectio Divina tat-tieni ħadd tal-Avvent minn saċerdot Biblista ieħor dejjem fis-6:30 ta' filgħaxija mis-Santwarju ta' Pinu. Sakemm niltaqgħu dakinhar ma tfadlilna xejn li nirringrazzjawkom illi kontu magħna u nixtiequlkom tassew minn qalbna Avvent Qaddis.